Nhar is-Sibt li ġej l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista se jkun qed jivvota fuq mozzjoni mresqa minn Paolo Borċolivier biex il-partit jieħu pożizzjoni kontra l-introduzzjoni tad-divorzju. Fl-istess waqt il-Partit Nazzjonalista qal li l-membri parlamentari tiegħu se jingħataw vot ħieles fuq is-suġġett. Il-mozzjoni li fuqha se jittieħed il-vot nhar is-Sibt qed tirrakkomanda lill-Gvern li jekk il-Parlament japprova liġi dwar l-introduzzjoni tad-divorzju din tiġi fis-seħħ biss wara li d-divorzju ikun approvat f'referendum li jsir fi żmien xahrejn. Din il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista ħarġet wara li saru 5 laqgħat tal-Kumitat Eżekuttiv li fuq l-aġenda tiegħu kellu d-divorzju bħala suġġett tad-diskussjoni. Il-Partit Nazzjonalista qed jgħid li ħa din il-pożizzjoni fl-interess nazzjonali u mhux għax jaqbel il-partit f'termini elettorali. B'reazzjoni għal din l-aħbar, id-Deputat Nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando qal li nhar is-Sibt se jkun preżenti għal laqgħa tal-Eżekuttiv u li fessibu jressaq xi emendi għal mozzjoni qabel ma jittieħed il-vot. Kienu stess li ppreżenta Private Members Bill fuq id-divorzju fil-Parlament ftit tax-xhur ilu.